Wara illi fix-xhieda li nstemet fil-qorti ntqal kif il-mobile ta' Keach Kembri ma kienx elevat mill-membri tal-korp fir-rejd li twettaq mill-pulizija li x'kien qal li tilfu kif ukoll li ma nġabar ebda l-laptop li appartieni propju lill-istess Kembri kemm ir-residenza tiegħu kif ukoll mill-uffiċċju f'Kastilja, is-Sibt l-espert tal-qorti Keith Kutajjar sostna li jagħmel analiżi fuq 3 laptops, iPad u numru ta' apparati ieħor ta' X'Kembri u l-familja tiegħu. Madana kollu insista illi l-iPad kien disabled u ċowe ma tkunx tista' tieħu l-informazzjoni minnu fejn l-espert fakkar li dan seħħ lura fl-2019 u t-teknoloġija ma kienx bħal tallum il-ġurnata. L-Asus ċowe laptop minnhom illi ma kienx ta' Keach Kembri għaliex skont xhieda mill-qorti kien juża l-laptop tal-mara ma setax jiġi aċċessat għaliex ma kienx ipprovdut charger għalih illi dak iż-żmien kienu jkunu speċifikament għal dan il-laptop partikolari. Il-membri tal-ġurija staqsow fuq il-fatt li ma ġiex elevat il-mobile ta' Keach Kembri u stqarrew li l-aktar punt li qed jinkwethom huwa propju l-fatt li dan il-mobile tal-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat baqa' mitluf. Dan fil-waqt li l-ġurija kjarifikat ukoll dwar il-fatt li l-email li ninstab li kien ta' Keach Kembri ma kienx abbinat mal-WhatsApp tiegħu bl-espert jikkonferma li probabbilment da ma kienx l-aktar email aġġornat illi kien juża. Fil-kontroeżami ġie enfasizzat għal darb'oħra illi id-devices elevati ma kienux ta' Keach Kembri iżda tal-mara tiegħu u ta' uliedu. Keith Kutajjar, meta kienet jirrispondi għal mistoqsijiet tat-Diviża, enfasizza illi ma kienx preżenti għas-searches fid-dar ta' Keach Kembri u li hu kien enfasizza dan mal-maġistrat inkwirenti. L-istess espert xed illi kien hemm problemi brabta mal-kamras ta' sigurtà fil-garaxx tal-Pulizija f'Pembroke fejn kienet qed tinżamm il-karozza ta' Daphne Caruana Galizja, tant illi skont Kutajjar fl-4 ta' Novembru tal-2017 sabu li 4 kamras minn 6 ma kinux qed jaħdmu. L-avukati Godwin Cini, Nivella u Dani Cavella qed jidhru f'isem l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Jason Azzopardi fl-imkien ma' Feris Komodini Kakija jidhru bħala parti ċivili fil-waqt li d-diviża qed titmexxa minn Giannella De Marco, Gianluca Caruana Karen u Charles Mercia. Il-ġuri quddiem l-imħallef Edwina Grima se jkompli nhar it-tnejn li ġej b'aktar xhieda.